m'hemmx dubju illi Miriam hija persuna intelligenti, persuna simpatika, trid tgħidha wkoll, u hija persuna illi hija valida immens. M'għandix dubju illi għandha l-kwalitajiet kollha neċessarji sabiex tirrappreżenta bl-iktar mod dan il-pajjiżna fil-Parlament Ewropew. Miriam naħseb illi għandha kwalitajiet li għaf kulħadd mill-personalità pubblika tagħha. Hija communicator eccellenti, għandha abbiltà li titkellem u li twassal il-messaġġ tagħha b'mod li kulħadd jismaħħa illi kulħadd jaf dwaru għaliex ovvjament fil-personalità pubblika tagħha da nara oħra. Però għandha kwalitajiet oħra li forsi l-pubbliku mhux daqshekk jaf dwarhom. Pereżempju, ħaġa li jiena bħala professjonista u omm u mara bil-familja napprezza ħafna hi kif Miriam she has managed to get it all, kif jgħidu l-Ingliżi. Irnexxiela, taqgħad il-ħajja privata u ż-żomma, tiżżewweġ, illum għandha tarbija u tibqa' għaddejja b'mod seamless, kważi ħadd ma jinduna illi Miriam iż-żewġet u għandha tarbija u fl-istess ħin qiegħda taħdem. U fl-istess ħin qiegħda tistudja. Ma naħsibx li ħafna nies jafu illi Miriam għandha pereżempju mhux degree waħda, tnejn, tlieta, erba' għandha Miriam degrees, għandha communications illi ovvjament tenwa biex tikkomunika bil-mod effettiv illi taf hi u li nafu kollha kemm aħna. Għandha degree fl-MBA, ġifieri qed nitkellmu fuq Management Business Administration, persuna li allura taf kif taħdem id-dinja tax-xogħol, id-dinja tan-negozju. Għandha Masters fil-European Studies iktar minn hekk fejn tista' tmur meta tiġi għal knowledge, għal tarif dwar kif jaħdmu l-istituzzjonijiet Ewropej u x'inhuma l-workings tagħha. U għandha issa wkoll biżgur taqgħada il-degree fil-liġi, il-graduat ukoll bħala avukat, ġifieri tarif dwar il-liġijiet għandha wkoll li huma erba kwalifiċi akademiċi illi m'għandix dubju illi se jservuha bħala għodda sirja ħafna jekk issib ruħha kif nawgurala illi tirrappreżentana fil-Parlament Ewropew. Żgur illi apparti il-personalità u l-intelligenza tagħha il-kwalità li l-iktar li tolqotni fiha hi her hard work, l-ethos tagħha, il-work ethic qawwi illi għandha hija mara illi għax-xogħol tidħol bruħa u bġisimha u jirnexxiela she delivers dak illi tidħol għalha.